Hello. Zamilini għalik ma' pulizija. Ej, għaw, smajtu għaddejjin, taħt il-min. Għalek ħanaddik maħħom jibqa' fuq il-linja. Għaddejtek, min inti? 533 kufit tal-Ministru Malija. 533, żomm għanda linja. Għala ma tqomx. Għala ma tqomx għax fuqek naħliħ. Hello. Għajli, hello. Għaw, taħt il-mini. Farajt fuq tiġa. Ette min inti? 533 kufit tal-Ministru Malija. Għedin intom? Għaw, wassu, tal-araju. Għedin. Nistek, tistaw għabboni mal-Ministru, għed id-dabbaw il-Ministru. Fej għedin intom? Taħt il-mini ta' Santa Vendra. Taħt il-mini ta' Santa Vendra, so taħt il-mini Regional Road, fej Madonna. Ġej Malta. Regional Road fej Madonna fej Malta. Ejżu minn hemm, ejżu jizbif u hemm. Ġej, dawk, hemm xi units minn tagħna waslu? Ejba. Il-telefonata edha on hold. The call has been put on hold.